Il-mod kif b'dawn l-aħħar 4 snin il-familji Maltin bdew igawdu minn servizzi ta' childcare b'xejn kien innotat mill-Kummissjoni Ewropea li f'rapport minn tagħha fissret l-effett pożittiv fuq is-suq tax-xogħol. Ma kienx biss il-Kummissjoni Ewropea li qalet li impressjonata bil-miżura tal-Gvern Malti, tant li l-Irlanda avviċinat lil Malta biex tuża l-każ ta' Malta bħala modell għal miżuri li għandha l-ħsieb li jkunu implementati. Waqt żjara f'ċentru għal ħarsien ta' tfal fin-Naxxar mill-Ministru għall-Edukazzjoni, iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Jobs Plus esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dawn l-iżviluppi. Iva, il-Kummissjoni Ewropea rikonoxxiet li l-mudell ta' kif qed inħadmu sistema ta' childcare b'xejn f'pajjiżna huwa suċċess għaliex huwa mudell sostenibbli, suċċess għax ippermetta daqstant ommijiet li jidħlu fid-dinja tax-xogħol u għal fatt li jkollok il-Kummissjoni Ewropea tirriklama mudell bħal dan iwassal sabiex ikun hemm pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea li tħallu jkollhom xi ħaġa simili. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evaris Bartolo qal li f'dawn it-3 snin il-Gvern investa €1,000,000 fix-xahar biex ġenituri frankaw medja ta' €4,000 fis-sena. Servizz li jinkoraġġixxa iktar nisa jitlu fid-dinja tax-xogħol u dan wassal biex f'ċerta kategoriji Malta sar għandha fost l-onorati ta' nisa fis-suq tax-xogħol. Il-Ministru qal li biex ilaħqu mad-domanda f'dawn l-aħħar 4 snin infetħu ċentri ġodda. B'kollox illum għandna 100 childcare center inferxin madwar Malta u Għawdex u hemm 6,400 tifel u tifla jattendu fiċ-ċentri. Fil-waqt li sa 4 snin ilu kien hemm 69 ċentru u jattendu kien hemm 1,800 tifel u tifla. Apparti l-effett pożittiv li ħalla s-servizz ta' childcare b'xejn fuq l-ekonomija, jgħin ukoll fl-iżvilupp ta' tfal ta' bejn 3 xhur u 3 snin, kif spjegat il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi Edukattivi Elizabeth Pisani. U nagħtu valur ħafna lejn l-attivitajiet li jsiru ma' tfal fiċ-ċentri tagħna. Dan ikun l-attivitajiet ikunu ddisinjati skont l-età ta' tfal u anke sabiex fl-iżvilupp tagħhom jgħinhom jilħqu ċertu milestones differenti. Il-Ministru Evaris Bartolo tenna wkoll kif din hija waħda minn bosta miżuri li ħal l-Gvern biex jinċentiva l-bżulija u jgħin b'mod konkret lill-familji.